Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-Għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Bonaventura, qaddiż kbir li għex fl-1221 twilet għex bewtuħor 53 sena. Imma f'dan iż-żmien mhux biss daħal fl-ordni Franċiskan minuri u studja Pariġi u kien għallim kbir, imma wkoll bit-tmexxija tiegħu kemm fl-ordni Franċiskan kif ukoll bħala isqof u kardinal huwa wera kif il-mulej mhux biss infittxuh biex narfuh imma wkoll biex inħobbuh. U għalhekk jew illum ukoll bl-interċessjoni ta' dan il-qaddis infittxu f'dan il-ħin tal-laqatana mal-mulej il-kelma tiegħu li ddawwalna u li tidħol fil-qalb tagħna biex nkunu nistgħu inħobbuh dejjem aktar. Jew fil-bidu tal-qudies għalhekk nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet tagħna kollha ħalli niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Int Mgħallem tajjeb tagħna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int raj tajjeb tagħna, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int Sultan ħanin tagħna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tad-daħla tal-isqof San Bonaventura fis-sema, nitolbuk u Alla li tista' kollox li nimxu il-qudiem bit-tagħlim u l-għerf tiegħu u nħabbirku bla għeda biex insiru nixbħuh fil-ħeġġa ta' mħabbtu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Issimgħu il-kelma tal-mulej intom prinċpijiet ta' Sodoma. Għatu widin għat-tagħlim tal-Alla tagħna intom nies ta' Gomorra. X'tiswi l-kotra tas-sagrifiċċji tagħkom, jgħid il-mulej. X'bajt mis-sagrifiċċji tal-ħruq tal-bdabat u mix-xaħam tal-bejjem smin. Id-dem tal-gniedes u l-ħrief u tal-imtaten ma joġbunix. Meta tiġu taraw wiċċi min ifittex dawn minn għandkom biex tiġu tikkaplestaw li l-ħbitieħi tiegħi. Iġġibux iżjed offerti firħa. Sirt nistkerħu l-bħur, il-qamar ġdid, is-sibt u l-laqat li ssejħu. Ma niflaħx għal-ħażen flimkien mal-festi. L-ewwel tax-xhur u l-festi tagħkom jiena nabodhom, pisu malija ejjejt nerfaw.
Meta intom tiftħu jdejkom, jien nwarrab għajnejja minnkom. Ukoll jekk tkattru t-talb, jien ma nismakomx għax idejkom mimlija demm. Inħasslu u tnatfu, neħħu l-ħażen ta' jemilkom minn quddiem għajnejja, iqfu mill-ħażen. Tallmu għalmlu t-tajjeb, fittxu d-dritt, sewwu l-inġustizzji, iddefendu l-iltiem, aqbżu għall-armla. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ngħidu flimkien, lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek, il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ ebda oġol minn tiegħek jew gidien mill-imrieħel tiegħek flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi? Int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek. Flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Dan int għamilt u jien bqajt sieket. Forsi ħsibt li jiena bħalek. Issa sanċanfrek u dan kollu nqiegħed quddiemek. Min irod li sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr, dan isebbaħni. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Flimkien, lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: taħsbux li jiena ġejt inġib il-paċi fuq l-art. Ġejt inġib mhux il-paċi, imma s-sejf. Iva, ġejt nifret lill-bniedem minn missieru, lill-bint minn omma u lill-mara minn żewġa. U l-bniedem ikollu n-nies ta' daru stess edewwa tiegħu. Min iħobb lill-missieru jew lill-ommu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min iħobb lill-ibnu jew lill-bintu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun tiegħi. U min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min isib lil ħajtu jitlifha u min jitlef lil ħajtu minħabba fija isiba. Min jilqa lilkom jilqa lili u min jilqa lili ikun jilqa lil dak li batni. Min jilqa profeta għax hu profeta ħlas ta' profeta jieħu u min jilqa bniedem ġust għax hu ġust ħlas ta' wieħed ġust jieħu. U kull min jagħti mqar tazza ilma frisk lil xi ħadd minn dawn l-iżgħar għax hu dixxiplu tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tiegħu. Meta mbagħad Ġesu temm jagħti dawn it-twissijiet li 12 dixxiplu tiegħu, telaq minn hemm biex jipriedka fil-bliet tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Il-Vanġelu li għadna kemm rajna li fih dawn it-twissijiet li Ġesu jagħti lill-apostli tiegħu huma kliem ċari ħafna illi ġeluna nidħlu fil-font kif daku li rrid jagħmel Ġesu mad-dixxipli tiegħu. L-ewwel nett niftakru x'għamel Ġesu hekk kif temm jagħti dawn it-twissijiet illi huma twissijiet li jitolbu fidi kbira f'Ġesu.
telaq minn hemm biex jipriedka fl-bliet tagħhom. Il-fidi tiġi mis-smieħ tal-kelma tAlla. Tgħidilna l-Iskrittura din il-ħaġa. U iktar kemm infittxu li nidħlu fil-fond tal-fidi tagħna, mhux biss fuq Ġesu ma fuq il-misteri tal-ħajja tiegħu, fuq il-ħajja tagħna bħala nsara. U nitalmu dejjem aktar inkunu qegħdin ngħinu lill-grazzja ta' Alla taħdem fina biex tagħtina l-qawwa ħalli dak li Ġesu jitlob minna anke meta jkun ibes, ikun diffiċli, ikollna l-grazzja nwettquh. U allura dak li jagħmel Ġesu hawnhekk huwa jitkellem ċar ħafna mad-dixxipli bħalma jitkellem ċar magħna u jgħidilna li hu fil-ħajja tagħna jitlob minna li jkun fl-ewwel post. Ma jistax ikollna qalbna maqsuma. Ma jistax ikollna alleanza ma' Ġesu għaqda sħiħa miegħu imħabba lejh illi daqqa iva u daqqa leh. Fejn xi kultant dak li nħossu aħna bħala bnedmin jirbaħ fuq dak li hu jitlob minna. Id-dixxiplu ta' Kristu huwa dak illi lil Ġesu jagħtih kollox. U dak li qed jitlob minna Ġesu. Ġesu qed jgħidilna wkoll illi nfittxu lilu fil-bnedmin l-oħra. Ma jfissirx mela li għax aħna ta' Ġesu ningħalqu fina nfusna. Imma meta nkunu ta' servizz, ta' għajnuna, nagħmlu karità mal-proxmu tagħna, nuru rispett imħabba fil-familja tagħna, mal-kollegi tagħna, fil-ħajja tagħna kollha. Bħala nsara l-imħabba tagħna tkun tidher li għandha fiha il-qawwa tal-imħabba ta' Kristu, tal-imħabba t'Alla fiha. Mhux qed nagħtu xi ħaġa li hija purament tagħna l-bnedmin, imma aħna li narfu kemm Alla ħabb lilna inħobbu lil xulxin bl-istess għajnejn, bl-istess idejn li Alla jirriserva lejn il-bnedmin kollha. Dan hu l-misteru tad-dixxipulat li il-mulej jiftaħ lid-dixxipli tiegħu għalih. Narfu lil Kristu biex l-imħabba tagħna lejn il-bnedmin kollha, biex il-ħajja tagħna f'din id-dinja ma tkunx sempliċement xi ħaġa umana, imma xi ħaġa mmarkata b'mod qawwi li fl-ewwel post għandha l-imħabba ta' Kristu. Għalhekk ejjew illum eżis ħuti fil-waqt li nħallu din il-kelma t'Alla li hija ta' sfida għalina. Għax aħna bħala bnedmin spiss insibu ruħna isna niżolqu f'dik iż-żona li hija komda għalina. Inħobb il-min iħobbni. Nagħmel il-ġid lil min jagħmel il-ġid biss. Nagħti każ ta' min huwa simpatiku għalija. Ġesu qed jgħidilna le, l-għajnejn tiegħi l-idejn tiegħi huma miftuħin għall bnedmin kollha. Ġejt inwassal ir-rieda tal-Missier, is-salvazzjoni tiegħu għall bnedmin kollha. U allura niftħu l-għajnejn tagħna, niftħu l-qalb tagħna. Dak li Alla anke jitlob minn dawk li jsejjaħ biex ikunu profeti tiegħu. Fil-profeta Iżajija nsibu propju dan il-messaġġ. Mhux dak li jiġri minn barra li jgħottu li joġob lili, imma li l-qalb tagħkom u dak li intom tagħmlu fl-emil tagħkom jaqblu ma' xulxin. Mhux li jidher minn barra biss, imma li fil-qalb tagħkom hemm tassew imħabba sinċira għalija. U għalhekk is-sagrifiċċji esterni li mhumiex marbuta ma' qalb li tħabbat skont il-pass lil mulejja tiegħha, il-mulejja jgħid dawn għalija ma jfissru xejn. Huma emil minn barra li jidher li ma jirriflettix l-imħabba tagħkom lejja. Ejjew inħallu lil Ġesu jidħol għalhekk fil-qalb tagħna, jimla l-qalb tagħna, jagħtina l-grazzja tal-qawwa tiegħu u l-ferħ tiegħu biex l-emil tagħna jkun dejjem emil li jirrifletti l-imħabba profonda tagħna lejh bħala dixxipli tiegħu.
ikun infaħħar Ġesu Kristu. dejjem ikun imfaħħar. Ħuti eżis, il-kelma tal-mulej tistedinna biex namlu għażla radikali għal Ġesu u għall-imħabba lejn il-bnedmin kollha. Nitolbu u ngħidu kebbes qlubna bin-nar ta' mħabbtek mulej. Kebbes qlubna bin-nar ta' mħabbtek mulej. Għall-Knisja, sabiex bil-kelma u blażlit li tagħmel tagħti xhieda tal-imħabba u l-fedeltà lejn l-arus tagħha Ġesu. Nitolbu kebbes qlubna bin-nar ta' mħabbtek mulej. Għall-paċi fid-dinja, sabiex nifmu li l-vera paċi mhix biss xewqa ta' tranquillità, imma rieda sħiħa għall-verità u l-ġustizzja. Nitolbu kebbes qlubna bin-nar ta' mħabbtek mulej. Għal dawk li huma fil-bżonn, sabiex isibu fostna min jgħinhom u jilqagħhom. Nitolbu kebbes qlubna bin-nar ta' mħabbtek mulej. Għalina l-koll sabiex l-imħabba tagħna tkun dejjem tirrifletti l-imħabba ta' Kristu. Nitolbu kebbes qlubna bin-nar ta' mħabbtek mulej. Ilqa' mulej dawn it-talbit tagħna, għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex insiru nixbħu dejjem iżjed lill-Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħniena tiegħek mulej ħares lejn l-offerti li qiegħdna fuq l-altar tiegħek fit-tifkira ta' San Bonaventura u xerret fuqna l-maħfra tiegħek biex b'dawn l-offerti nagħtu ġieħ lill-ismek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Bonaventura, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-Anġlu l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tassew int mulej, int l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal:
خودوا وكولوا الكل من دان، għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi, reġa' rat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba li Ġesu stess għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Int ġedditna mulej bil-misteri qaddisa. Bl-umiltà kollha nitolbuk il-grazzja li nsiru nixbħu lil San Bonaventura billi nistqarru bil-ħerqa kull ma emmen u nimxu fuq it-talim tiegħu. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajli l-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta. Jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat-talb tagħna ħlisejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għaliki smat-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, addaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma taltana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u Ġesu tiegħi aħfrinna eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sitna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-dubietna palma naħfru l-minuħati għalina, għaddaħannix fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu li twilet għalina u tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, għaddaħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitinbin,
issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-aħħar misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. L-mulej fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek.
Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, għaddaħalniex fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bieb tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina.
Itlob għalina qaddieshom Alla, biex kun jisoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Bonaventura, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u l-Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe, arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.